L-Anja tal-Poplu 2018 wasal 42 edizzjoni ta' dan il-festival li f'dawn l-aħħar snin ra il-diversi mużiċisti, kantanti, kompożituri jagħtu is-sem tagħhom u jwaslu l-Anja tal-mużika Maltija lil propju Malti u Awċi. U nistgħu ngħidu li dana il-festival sar wieħed mill-aktar prestiġjuż fejn tidħol il-kanzunetta Maltija. Propju kollox beda minn hawnhekk, minn Triq Merkanti il-Belt. Iva fejn tinsab din l-istatwa ikona tal-Abbati. Il-YTC għaqda żagħżugħa dejjem kienet fuq quddiem-nett biex twetta ħidma kulturali b'xaħta lokali. Minn diskos sa alternattiv taħdidiet tema kulturali flimkien ma' musical fuq it-televiżjoni li aktar tard kien maħruġ fuq diska u sintendi il-Festival tal-Kant Folk bil-Malti. U kif inhu għaxiera, qabel nibdew il-ħarsa tagħna lejn is-suċċessi ta' dan il-festival, nixtiequ nagħtu tislima speċjali lil Dun Morris Mifsud, il-fundatur tal-YTC sa mis-sena 67, illi apart il-ħidma tiegħu bl-waqfin nistgħu nqisuh bħala is-simbolu tal-enerġija żagħżugħa. U kif ukoll ħajr lil ħafna persuni oħra illi ma' Father Morris ħadmu matul is-snin. Il-kontribut importanti mill-YTC fis-snin 70 kien il-musical bil-Malti għat-televiżjoni ikun li tritint, ibbażat fuq il-Via Sagra u l-Passjoni ta' Ġesu Kristu, bi kliem u mużika ta' Teris Kassar u Manuel Mifsud. Illi flimkien ma' kasta kantanti u awturi fil-parti ta' Ġesu kien hemm il-kantant ta' New Quarry Sammy Bartolo. Dan il-festival matul is-snin dejjem ġibet parteċipazzjoni ta' ħafna artisti. Iżda kien hemm ukoll il-pionieri bħal kantanta Merga, Manuel Mifsud, rebbieħ diversi drabi, Walter Mikallef u kif ukoll il-grupp popolari The Greenfields, rebbieħ tal-sena 87. Aħna l-Maltin, erba' kollox ġod il-gżira maġunin, kemm se ndumu ma ninteqgħu biex qegħdin. Chiara bl-ewwel video tagħha Għanjet il-Poplu mill-Anja tal-Poplu u dan kien ukoll l-ewwel esperjenza għat-tim magħmul mill-mikbi Sani Akulina, Jason Kassar flimkien mal-kantanta Chiara. Dan għat-tim li matul is-snin ta' wara ġab tant riżultati prestiġjużi mużikalment għal pajjiżna. L-Anja tal-Poplu isellem il-memorja tal-ġgant tal-Anja Maltija, Franz Baldacchino il-Budaj, ir-rebbieħ tal-2001 mal-kantanta Priscilla Bsajla u kif ukoll il-Budaj ingħata ġieħ speċjali mill-organizzaturi ta' dan il-festival. Nirringrazzja wkoll il-YTC għall-apprezzament li wrew lejja. Proset. Grazzi Franz. Signori, għalikom Franz Baldacchino il-Budaj. Kemm jien kemm jimbesu, nix nibda l-futur, forsi ntawar il-minnu, besu, kemm jimbesu, u jekk xi jieħod bħali l-laqgħa miegħi ħajkun smani. Importani fis-subur, importani. Fil-Vella kien ir-rebbieħ tal-festival fis-sena 98 u fl-2002. U fil-fatt ipparteċipa regolarment, iżda il-video Xippurtani u din is-silta tibqa' magħrufa għas-silta klassifikata t-tieni fl-20 edizzjoni, iżda il-popolarità tagħha hija waħda mill-aktar fost il-Maltin u l-Awċin. Teatru għadu waqqaħilu 60 sena rmiet, gvernaturi, presidenti, tant ministri kulħadd trid. Enzo Guzman li kien ir-rebbieħ tal-festival fis-sena 97 bis-silta it-teatru, propju il-post fejn qed issir 42 edizzjoni ta' dan il-festival.
Dan il-festival kien beda jsir fis-sena 73 u l-ewwel edizzjoni saret fis-sala ta' St. Albert il-Belt. L-ewwel kanzunetta rebbieħa kienet Il-Warda kliem u mużika ta' Charles Asa u interpretata minn Charles Azzopardi. Fis-sena 92 l-Anja tal-Poplu ixxandara l-ewwel darba fuq it-televiżjoni. Il-kanzunetta rebbieħa dik is-sena kienet Iż-żmien, kliem u mużika ta' wieħed mill-pjunieri ta' dal-festival Walter Mikallef. Rebbieħ ukoll fl-edizzjoni tas-sena 94 bis-silta In-Nofsinhar. Min jassijat li jgħat il-ħaddim u jiġu minn Malta biħġarhom. Disa' xhur fil-ġuf bla kliem u wara fit-toroq mhux f'djarhom. Dinja ddur minn jum għal jum ma' kull tidwira żid il-geddum qabdiet għas-sola issila snin. Daqta bada allerġija għal-bnedmin. Allerġija għal-bnedmin illi bija rebaħ il-festival Mark Tonna fis-sena 96. Malta tiegħi dejjem tinmeru tisbih offru dak il-barrani li spujtellhom Din kienet ir-rebbieħa tas-sena 2012. Il-grupp żagħżugħ kultural bis-silta Malta tiegħi. U jekk immorru lura għall-festival tal-2008, din kienet is-silta rebbieħa interpretata mill-formazzjoni Brikkuni bl-isem ta' L-Uffiċċju. Jekk għallejlet massab nerġa' niltaqgħu. Ftit wasanna fil-tmiem ta' din l-analiżi tal-Festival Anja tal-Poplu. Kienu diversi l-kantanti u parteċipanti matul is-snin, anzi hija lista li ma tispiċċa qatt. Tajjeb illi malaj ukoll nagħtu ħajr lil xi artisti illi kienu rebbieħa tal-festival. Fosthom it-Trikkas fis-sena 99 bis-silta Il-Karrakka. Kenna ukoll il-Glen Vella u anki Eleanor Kassar fl-2000, J.M.Ville fl-2006, Julie Pomorski fl-2005 u kanna ukoll l-Ina Robic fl-2004. Sarattan Ġuli Zara u Ludwig Gallia kienu rebbieħa tal-festival fl-2003. Kanna ukoll l-Father Paul Bohaġar, rebbieħ tal-edizzjoni tas-sena 93. Riċentament ukoll fost ir-rebbieħa kanna ukoll l-Eċċa Muscat u Cherise Attard fl-2013. Jien ma naħdimx, xogħol mhux infittex u mpik m'għandix. Għax ħin ma nsibx, imma hemm min li ma jifhimni. Din hija wkoll oħra mis-siltiet rebbieħa riċentament li kisbet popolarità fuq il-mezzi tax-xandir. Il-vuċi ta' Kerin De Battista bis-silta Jien ma naħdimx. L-inpoġġi nkun jien, imma nitaxxa narana fl-imkien. U lejn l-aħħar ta' din il-ħarsa lejn il-Festival Anja tal-Poplu matul is-snin, insemmu lil waħda mill-aktar kantanti li riċentament rebħet il-festival. Qed nirreferu għal Corazon, illi propju kienet ir-rebbieħa tal-edizzjoni tal-2016 immanki rebħet l-edizzjonijiet tal-2010, l-2007 u anki l-2009 mal-kantant Walter Mikallef. Ħanarawha propju bis-silta rebbieħa tal-2016 Se jsir. U bir-rebbieħa Se jsir tal-kantanta Corazon fl-2016 intemmu din il-ħarsa ta' malajr lejn l-attività tal-Festival ta' Kanzunetti bil-Malti l-Anja tal-Poplu matul is-snin. U lejn l-aħħar ta' dan il-feature nagħtu wkoll ħajr lir-rebbieħa tas-sena li għaddiet li kienet Jessica Magro. U issa naraw min se tkun ir-rebbieħa ta' l-2018. U hawnhekk
intemmu din il-ħarsa lejn l-istorja tal-anja tal-poplu bis-silta meqjusa l-aktar li kienet popolari mal-poplu Malti Wawċi matul iż-żmien minn dan il-festival. Il-kitba ta' Martin Attard, interpretata minn John Bandi, Pajjiż tal-Mickey Mouse. U jekk ma rridux nibqgħu pajjiż tal-Mickey Mouse, jeħtieġ nagħmlu xi ħaġa biex lilna jirrispett.